Il-Gvern permezz tal-Malta Enterprise nieda verżjoni aġġornata tal-iskema Microinvest bilan li jkompli jgħin lin-negozji żgħar u medji jinvestu kemm fit-teknoloġija fl-innovazzjoni u b'mod partikolari fil-ħaddiema tagħhom. Fokus partikolari tal-iskema se jkun fuq żidiet fil-pagi tal-ħaddiema. Fil-fatt negozji li jinċentivaw lill-impjegati li jkunu ilhom aktar minn 4 snin fl-istess post tax-xogħol jirċievu għajnuna diretta li tkopri sa 65% taż-żieda fil-pagi għal sentejn konsekuttivi. Negozji għawċin u dawk immexxijin minn nisa jgawdu minn għajnuna li tista' titla sa 85% taż-żidiet. Waqt nedija 2 filgħodu, il-Ministru responsabbli Silvio Xkembri saħaq li l-iskema tirrifletti viżjoni ekonomika ġdida għal pajjiżna, iffukata aktar fuq il-produttività, il-kwalità tal-impjiegi u tkabbir sostenibbli. B'ekonomija b'saħħitha nistgħu nagħmlu dan u aktar. Kien għalhekk dak li ħabbart illum li issa rridu naraw li aktar negozji jassistu l-ħaddiema tagħhom speċjalment fejn jitlu l-pagi tagħhom. Irridu naraw li l-ekonomija tirrifletti wkoll kemm jista' jkun firxa ħafna aktar wiesa' ta' nies. Negozji eleġibbli se jirċievu għajnuna finanzjarja sa 65,000 euro fuq 3 snin, b'inċentivi addizzjonali lil dawk fawdex tal-familja u intrapriżi soċjali. Il-kap eżekuttiv tal-Malta Enterprise George Gregory qal li l-iskema se tkompli wkoll issaħħaħ il-kompetittività tan-negozji Maltin billi tħeġġiġhom jinvestu f'soluzzjonijiet diġitali, tagħmir ġdid u modernizzazzjoni tal-operat tagħhom. Ingħad li s'issa aktar minn 14,000 negozju bbenefikaw mill-appoġġ tal-iskema Microinvest, deskritta bħala għodda importanti biex tkompli tinbena ekonomija aktar reżiljenti, innovattiva u sostenibbli kif inhu indikat fil-Viżjoni Malta 2050. Issa ngħidu li rridu mmorru wkoll pass oltre għax il-pajjiż jiflaħ, għax l-ekonomija kabbarnija u l-ekonomija tiflaħ. Mela apparti li rridu ngħinuhom biex dejpu l-produttività mill-aspett ta' makkinarju u dak kollu ta' investiment li hemm bżonn, irridu ngħinuhom ukoll anke fl-investiment tal-ħaddiema x'in irrid li l-pagi tal-ħaddiema Malti u Mawċin ikunu aktar b'saħħithom.